Raġel li jinsab akkużat li en biex inħeba l-ġisem ta' Eleanor Manjon Walker wara li nqatlet fi swieqi fit-3 ta' Lulju li għadda kien akkużat fil-qorti li falsifika id-dokumenti. Kristjan Zekic ta' 34 sena, Russu b'passaport Sloven, kien fil-qorti biex tkompli l-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-qtil tal-mara fejn hu jinsab akkużat li en biex inħeba l-ġisem f'maħżen f'Ħalqormi. Quddiem il-maġistrat Ian Farrugia l-prosekuzzjoni spjegat kif kienet għamet inċertezza dwar l-identità tal-akkużat meta l-pulizija skoprit li hu kellu karta tal-identità Slovena u passaport mill-Uzbekistan b'isem ieħor. Dan il-passaport kellu ritratt tal-akkużat u kien elevat mill-appartament tiegħu. Fl-interrogazzjoni l-akkużat ċaħat li l-passaport kien tiegħu u insista li hu kien Kristjan Zekic b'karta tal-identità Slovena. Jirriżulta li l-esperti tal-pulizija kienu stabbilow li l-passaport kien fals iżda l-karta tal-identità kienet ġenwina. Min-naħa l-oħra l-konklużjonijiet tal-Interpol stabbilow li l-karta tal-identità kienet kompletament falsa. Waqt is-seduta l-akkużat ressaq quddiem il-maġistrat Ent Nivella u ġie akkużat li falsifika d-dokumenti tal-immigrazzjoni. Ir-Russu wieġeb li mhux ħati.